Mis-sibt 18 ta' Mejju sal-ħadd 2 ta' Ġunju, persuni li s'issa għadhom ma ġabrux il-vot tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew jistgħu jiġbru d-dokumenti tal-vot tagħhom personalment mill-ases tal-Pulizija Lokali jew mill-uffiċċji tal-Kunsill Lokali. Nies li joqogħdu f'San Pawl il-Baħar, id-dokumenti tal-vot jistgħu jinġabru mill-assa tal-Pulizija tal-Qawra, filwaqt li residenti ta' Malsarforn għandhom jiġbru tagħhom mill-assa ta' Malsarforn stess. Nies li joqogħdu l-Imdina, is-Siġġiewi, Ħattart, Ħaddingli, il-Funtana, il-Gżira, l-Arb, Ħararawr, l-Asri, il-Ħamrun, l-Iklin, il-Kalkara, Ħalkirkop, Ħallija, il-Marsa, l-Imsida, Pembroke, Tal-Pjetà, ir-Rabat Malta, San Ġwan, San Lawrenz, Santa Luċija, Taxbiex, ix-Xara u x-Xajra jistgħu jinġabru mill-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tagħhom fl-istess jiem u sigħat. Il-votanti għandhom dejjem jippreżentaw il-karta tal-identità tagħhom biex jiġbru d-dokumenti tagħhom u l-ebda forma oħra ta' identifikazzjoni mhux se tkun aċċettata. Louis Gatt, il-Viċi President tal-Partit Laburista u l-Kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista saħaq dwar l-importanza li kulħadd jiġbor il-vot tiegħu. Dawk li għadhom ma ġabrux dokument tal-vot issa għandhom l-opportunità sabiex jiġbru d-dokument tagħhom personali mill-assa tal-lokal fejn huma reġistrati. Jiġri kull ma jrid jagħmel imur l-assa personalment jieħu l-karta tal-identità miegħu jew magħha u hemmhekk jiġbor id-dokumenti tal-vot għax għandek wieħed tal-Parlament Ewropew u ieħor tal-Kunsillu Lokali. Il-ħinijiet huma wiesa' biżżejjed għandek bejn 8 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar u mbagħad ikomplu bejn it-3 ta' nofsinhar sa' 9 ta' billejl.